Hemm bżonn ta' reviżjoni fil-leġiżlazzjoni dwar is-sigurtà fit-toroq. Dan hu proprju dak li saħqet dwaru l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering (LACE) wara li fl-aħħar jiem u ġimgħat pajjiżna esperjenza rekord ta' inċidenti fatali jew serji li seħħew kaġun ta' abbuż ta' droga u alkoħol. Fi stqarrija Michel Muscat, il-President tal-LACE, appellat biex li testjar bil-breathalyzer isir frekwenti u obbligatorju għas-sewwieqa kollha. LACE hawnhekk irreferit għal informazzjoni miġbura mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni fl-2022 li żvelat kif it-testijiet tal-breathalyzer saru biss f'madwar 3% tal-inċidenti serji ta' traffiku. LACE irreferit ukoll għal dak li qal it-tabib Jonathan Joslin f'intervista li kellu riċentament ma' The Times of Malta fejn sostna kif ir-reviżjoni fil-leġiżlazzjoni huwa bżonn u mhux għażla. Fl-istess intervista kien saħaq ukoll li fuq imwiet fit-toroq li jseħħu kaġun ta' abbuż ta' drogi u alkoħol, il-membri parlamentari jeħtieġ li jġorru responsabilità assoluta. LACE enfasizzat li s-sigurtà fit-toroq hija sforz kollettiv, sforz li appella lill-Gvern, lill-leġislaturi, lill-partiti politiċi kollha, lis-soċjetà ċivili u fuq kollox lil kull wieħed minna biex niżguraw toroq aktar siguri, infurzar aħjar u inqas telf ta' ħajjiet. L-Assoċjazzjoni temmet tgħid li tappoġġja bisħieħ is-sejħa riċenti għal kampanja ta' edukazzjoni pubblika immirata biex tiċċara r-riski assoċjati mal-konsum tal-alkoħol u s-sewqan. Dan biex tfakkar lil pubbliku li kwalunkwe ammont ta' alkoħol fiċ-ċirkolazzjoni tad-demm jista' jfixkel il-kapaċità tagħhom li jsuqu b'mod sigur.